Is-sistema ma ħadmitx minħabba lack of resources u increasing workload. Hija din il-konklużjoni tal-inkjesta li tmexxiet mill-imħallef emeritu Jeffrey Valencia dwar il-qtil ta' Bernice Kassar. L-om ta' żewġ titfal li nhar it-tlieta 22 ta' Novembru inqatlet kisa ħubieraħ btir f'wiċċha. Iżda kif tenna l-editorjal ta' Times, il-gvern għandu biżżejjed riżorsi għal affarijiet oħra u għalhekk mhux jutilizza r-riżorsi kif suppost. Fil-fatt fl-aħħar xhur ġie rrappurtat li l-gvern nefa' aktar minn 2 miljun euro fl-uniformijiet tal-pulizija, aktar minn 7.5 miljun euro fl-ases tal-pulizija u madwar 9 miljun euro fuq 12 vettura tal-pulizija. Fil-waqt li dawn l-investimenti kollha setgħu kienu meħtieġa, l-editorjal jinsisti li l-gvern trid iwieġeb u jgħid kemm se jinvesti flusa biex iwettaq ir-rakkomandazzjonijiet li ħarġu bir-rapport tal-imħallef emeritu Valencia. Wara li ġew ippubblikati l-konklużjonijiet u rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta dwar il-fatti u ċ-ċirkostanzi li waslu għal qtil ta' Bernice Kassar, l-imħallef emeritu Godfrey Valencia kien ikkonkluda li s-sistema kontra l-vjolenza domestika ma ħadmitx kif suppost billi ħadd s'issa għadu ma refa' r-responsabilità għal qtil ta' Kassar. Skont l-imħallef Valencia s-sistema ma proteġġitx lil min kien qed jitloba ripetutament għal protezzjoni. U wasal għal konklużjoni wkoll li l-awtoritajiet ikkonċernati għandhom nuqqas ta' riżorsi u ammont kbir ta' xogħol. L-istudju kien elenka numru ta' rekomandazzjonijiet u kien kixef ukoll sistema li kienet spiċċat imtertqa. Studju mwettaq minn diversi akademiċi u esperti fil-qasam li kienu diġà saħqu li s-sistema ma kienx qed taħdem minħabba nuqqas kbir ta' riżorsi u nuqqas ta' staff fost oħrajn. Il-konklużjoni ta' din l-inkjesta hija ugwali għal studju li kien ikkummissjonat mill-gvern stess li iżda tħalla fuq l-iskaffa għal aktar minn sena fejn matul dan iż-żmien inqatlu 2 persuni, 2 nisa, 2 ommijiet, Rita Ellul u Bernice Kassar, kawża ta' vjolenza domestika. Kif jinnota l-editorjal ta' Times il-klim li tniżżel fir-rapport ta' Valencia huwa klim li diġà rajna dwaru qabel kif irrimarka Valencia stess. Ir-rapport insista li s-sistema għandha tagħmel minn kollox sabiex tipproteġi lin-nisa f'sitwazzjonijiet prekarji bħal ta' Kassar, dan sabiex ma jibqgħux jiġu repetuti sena wara sena, filwaqt li tenna li jittama li din l-istorja ma tiġix repetuta.